Malta hija fost l-aktar pajjiżi Ewropej bl-akbar trasparenza tal-finanzi pubbliċi, b'mod partikolari għal mod kif il-Gvern jirrapporta l-finanzi tiegħu u anke il-proċess baġitarju. Għal dan il-Fond Monetarju Internazzjonali f'rapport ippubblikat dwar it-trasparenza fiskali f'pajjiżna. Rapport li hu riżultat ta' missjoni li ntbatet f'pajjiżna f'Mejju li għadda fuq talba tal-Gvern Malti wara diversi xnijat tal-oppożizzjoni dwar it-trasparenza finanzjarja ta' pajjiżna. Fir-rapport li ġie ppreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet, id-deputat kap tad-Dipartiment tal-Affarijiet Fiskali tal-Fond Monetarju Internazzjonali Torben Hansen qal li din kienet l-ewwel darba li Malta għaddiet minn dan it-tip ta' skrutinju. So we found that compared to other European countries that have done these type of evaluations, Malta compared very favorably, in particular when it comes to the quality of fiscal reporting and budgeting and fiscal forecasting practices. Malta scored good or advanced level practice in many areas. Il-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF irrikonoxxa fost oħrajn li Malta implementat diversi prattiċi pożittivi fejn tidħol it-trasparenza fiskali. Fl-evalwazzjoni irriżulta wkoll li l-Gvern jippreżenta rapporti fiskali li huma dettaljati fuq kull entità tal-Gvern fil-ħin stipulatu b'mod frekwenti. Fil-waqt li f'xi prattiċi Malta tisboq pajjiżi oħra Ewropej għal mod kif isiru b'ċertu proċeduri finanzjarji, il-Ministru għall-Finanzi Professur Edward Cicluna qal ukoll li l-Gvern ħa nota ta' rakkomandazzjonijiet li għamel il-Fond. Kif aħna nikkomparaw ruħna ma' pajjiżi oħra, speċjalment Ewropej. Li dan l-eżami sar dettaljat ħafna b'mod indipendenti u ħriġna tajjeb ħafna. Il-fatt li aħna daqs pajjiżi oħra Ewropej, il-medja u f'ċertu pilastri anka iżjed. Il-Ministru Cicluna qal li din l-evalwazzjoni saret fuq talba tal-Gvern Malti biex ixejjen kritika ġusta fost oħrajn tal-oppożizzjoni li kemm il-darba allegat nuqqas ta' trasparenza fil-finanzi tal-pajjiż. Li aħna fejn tidħol it-trasparenza fl-ispiża tal-Gvern fit-taxxi u fl-affarijiet mhijiex ta' li hija substandard. Al kontrarju l-IMF ittajt li hija mhux biss up to standard imma tikkompara tajjeb ma' dawk ta' membri stati oħra fl-Unjoni Ewropea.